Id-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fearn ħabbar żieda ta' 14 miljun euro f'mediċini lil pazjenti jingħataw mingħajr ħlas fuq il-formularju tal-Gvern. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tas-Saħħa qal li din iż-żieda se tkun maqsuma f'żieda ta' 6 miljun euro għal iktar mediċini kontra l-kanċer u 8 miljun f'mediċini oħra, fosthom dawk ta' kontra l-HIV, tilqim ġdid kontra tip ta' meningite fit-trabi u insulini ġodda. Barra minn dan, dawk kollha bid-diabete se jingħataw il-glucose sticks b'xejn. Spjega wkoll kif se jibdew jitwettqu qatt ta' bidliet bħax-xogħol fuq iċ-ċentru tas-saħħa ġdid f'Ħalkirkop, iċ-ċentru l-ġdid f'Raħal ġdid, ristrutturar u tisbieħ fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Gżira, parkeġġ ta' 5 sulari taħt l-art f'Mater Dei u binja ġdida tal-outpatients. Dan flimkien ma' tisħiħ strutturali f'Monte Carmeli u unitajiet ġodda. Ħabbar ukoll li b'nefqa ta' 3 miljun u 700,000 euro se jsir taħriġ mhux kliniku għal dawk kollha li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Barra minn hekk innota kif wara negozjati mistenni jinbeda pjan ġdid biex f'5 snin pajjiżna ikun wieħed minn tal-ewwel fid-dinja mingħajr l-epatite C. Minn barra dawn se jiżdiedu servizzi għal persuni transgender bħal hormone therapy u gender clinic holistiku. U b'vot ta' 1,600,000 euro se jispandi s-servizz tal-IVF biex iktar persuni ikunu jistgħu jibbenefikaw minnu. Barra minn hekk qal li se jintefqu 6 miljun euro fl-inizjattiva biex jitnaqsu l-listi ta' stennija filwaqt li mix-xahar id-dieħel jidħol fis-seħħ il-Patient Charter. Innota wkoll kif matul is-sena d-dieħla il-Gvern se jibda bi programm biex jinbidel il-makkinarju kollu f'Mater Dei. Dan flimkien ma' tkomplija tal-proġetti fl-Isptar Tawdex, San Luqa u Keringrek. Fearn innota kif dan kollu qed isir fid-dawl ta' budget li jagħti biss mingħajr ma joħodlok xejn lura. Fil-qasam tas-saħħa l-istess, nkunu qegħdin inżidu l-budget b'76 miljun euro fuq diġà budget record li kellna s-sena li għaddiet u nkunu nistgħu nkomplu nagħtu servizzi ġodda, mediċini ġodda għall pazjenti tagħna f'ambjent aħjar. Bekk, spjega Fearn, bħalma l-Gvern wettaq il-proposti tiegħu tal-Manifest Elettorali 2013, anke issa se jwettaq dak li wiegħed għal ġid tal-poplu Malti kollu.